Dan il-program se jitwassal lila grazzi għal Mr. Fish, il-Cortila Farmhouse, Vision Line Market Center u Dolċerija Croce Bonaci. Nselmilkom għal-programm ieħor Mr. Fisherman. Fil-fatt ninsabu diġà f'nofs il-baħar forsi ftit differenti mis-soltu u se nagħmlu ħanajtek l-intro tal-programm John of Silbahar. Ninsabu nistgħu ngħidu fuq is-sawt ta' Malta fej se nagħmlu sajda verament interessanti. Fil-fatt miegħi se jkolli l-ħabib tiegħi Mike huwa dilettant tas-sajt ukoll il-qoddim ukoll forsi niltaqgħu miegħu f'xi programmi oħra ta' Mr. Fisherman ta' din is-sena. Is-sajda tal-lum hija ferm interessanti. Is-sajda tal-lum hija deep bottom fishing. Meta nsemmu deep bottom fishing forsi wieħed jgħid imma x'tip ta' fond. Il-fond li se nistadu fih illum huwa ta' bejn 300-400 metru. Fil-fatt fejn ħanaraw li bil-fors għandna bżonn electric reels. X'inhu huma dawn l-electric reels? Fi żmien ħanajtek 30-40 sena ilu, din is-sajda kienet diġà tiġi prattikata. Differenza hija li kienet tiġi prattikata ngħidulhom ħjut. Jiġifieri fejn is-sajjed jew id-dilettant kien jagħmel kantun, jagħmel għaxar tifrijaj, jiġifieri brazzol kull sunnara b'għaxar tifrijaj, jitlaq waħda waħda jitlaq xi 10 jew 20 fejn il-post li jaħseb li huwa ħanajtek lokazzjoni tajba, iħalli satejk li jitgħu jmur jiġborhom. Iżda kif wieħed jista' jinnota, hawnhekk ma tidħolx daqshekk dik l-isportività, dik li inti għandek l-eċitament li dejjem għandek qasba f'idejk. Allura iż-żmien għadda u bdew ovvjament ġew introdotti dawn l-electric reels. X'inhu electric reel? Electric reel huwa rukkell żgħir li inti xorta tista' timmuntaħ fuq qasba normali, iżda meta inti jinżel 300 metru, 400 metru, mbagħad itellalek permezz ta' betri, jiġifieri ta' betri 12 volts. Mela għal din is-sajda nistgħu ngħidu li llum ninsabu hawnhekk u nispera li flimkien nistgħu nesperjenzaw xi ħuta għal din is-sajda fil-fond. X'tip ta' ħut jista' wieħed jaqbad? Mela, nistgħu naqbdu skor fontajn u xi ċappullazza. Is-sajda l-iktar li ħanajtek hija popolari hija l-bażut, jiġifieri li nispera li nkunu nistgħu mal-ħin tal-programm nurukom kif tkun bażut. Hawnhekk għandna l-armament, jiġifieri għandna r-rukkell li huwa diġà jgħat plagjat u kif qegħdin naraw għandna 000 hawnhekk, jiġifieri għandna diġà r-rukkell li ssetjat għaliex itina l-font ukoll. Qasab nistgħu ngħidu minn 20 sa 30 libra, ġifieri nistgħu ngħidu li l-qasab wieħed jista' jgħadda ta' skont ix-xewqa tiegħu. Iżda importanti li japprezza li l-qasba
tkun se tieħu ċomba ta' kilo. Allura huwa importanti li minkejja li l-qasba importanti li verament juża dak li jixtiequ, imma tajjeb li wieħed jgħid li dina dejjem se sostni ċomba ta' kilo plus ovvjament il-ħut li inti jista' jkun taqbad. Nistgħu nużaw qasab kemm bir-roller kif ukoll bla roller. Jiena li nissuġġerixxi dejjem li meta tnużaw qasba bir-roller importanti ħafna li nnatfuha, jiġifieri li nlaħħalħuha wara s-sajda. It-temp, it-temp huwa importanti ħafna li nistgħu ngħidu llum jagħti mhux ħażin, jiġifieri kemm iktar ikollna temp tajjeb, temp jiġifieri li ma jkollniex ċaqli u kurrent, din is-sajda tkun tista' ssir iktar ma iktar ħanajtek faċli għaliex inti ma tistax toqgħod tirriversja bil-mutur biex inti żżomm dejjem kemm jista' jkun vertikal, jiġifieri li l-brejd ikun qiegħed l-isfel. Nitkellmu ftit fuq il-brejd ukoll. Importanti li f'din is-sajda jintuża l-brejd, għaliex mhux xlief. Għaliex importanti li meta inti nieżel f'dak il-fond ma jkollokx daqshekk kurrent. Jekk inti tkun qiegħed tuża xlief, ix-xlief se jaqbad il-kurrent, allura se jkollok tqammira qawwija. Iżda jekk inti tuża l-brejd, il-brejd il-kurrent jgħaddi minn ġo fih. Allura huwa importanti ħafna li jintuża brejd. Vantaġġ ieħor tal-brejd huwa li inti tista' timla ftit mhux ħażin ġorru kell. Xi brejd se nużaw bħala ħxuna? Bħala ħxuna nistgħu nużaw bej wieħed u ieħor bej 40, 50 u anke 60 libra. Jiġifieri hawn min anke juża 8 libra ma jkun daqsxejn nistgħu ngħidu li jkun ftit oħxon. Mela, hekk spjegajna ftit fuq ir-rukkel, il-qasba u l-brejd. Issa mmorru daqsxejn għall-armar bħala montatura. Mela, hawnhekk fil-fatt jiena armajt waħda jiena armajthom bil-lest. Is-sajda hija li wieħed jista' juża bej 6 u 7 snanar. Kif qegħdin issegwu daqsxejn taraw li għamilt swivel fin-nofs hawnhekk bej żewġ beads u għafasthom bis-sleef. Biex bekk minn hawnhekk aħna se noħorġu l-fera. Ix-xlief li qed nuża llum jiena jinse nuża montatura daqsxejn leġġera u Mike issa mbagħad jiġifieri naraw kif qiegħed armat Mike. Mike se jarma ftit iktar iħxen, ħa naraw daqsxejn fuq xi se jmiss il-ħut. Mela, jiena armat hawnhekk bil-mija u mbagħad ovvjament friaj se noħroġhom ta' 60 jew 70. Il-montatura li se nistad biha iżda hija ftit iktar leġġera. Is-snanar. Is-snanar huwa importanti li jkunu circle hooks. Meta wieħed jista' jara diversi ta' snanar circle hooks, per eżempju li qed li għandi f'idejja hija circle hook imma mhix qawwija, ġifieri wieħed jista' jsegwi li t-tawwija tat-tarf hija mhix daqshekk drastika. Iżda mbagħad hemm circle hooks iktar qawwija li issa nurikom aktar il-qudiem li daw jgħinuna li ma nitilfux il-ħuta. Meta il-ħuta tkun tiela, inti ma titlifiex intu tiela minn dak il-fond. Bażikament jien se nkompli nispjegalkom ftit ftit iżda nista' ngħidilkom li leċetament beda ġej, Mike diġà qiegħed il-baħar jien se nilliska. U nibdew daqsxejn din is-sajda flimkien. Tajjeb li wieħed isegwi wkoll jiddiskuti fuq l-liska. Il-liska wieħed jista' juża gambli, nistgħu nużaw xi kavall, nistgħu nużaw anke xi klamaretti żgħar, jiena fil-fatt ġibt taħlita wkoll ħalli nesperimentaw u naraw bliema l-aħjar ħa ngħidlek liska nistgħu naqbdu l-ewwel ħuta. Narakom iktar tard. Yeah.
Mela, kif wieħed jista' jinnota importanti li trid inti dejjem iddur u tfittex skont il-fish finder. Huwa importanti ħafna li għal din is-sajda jkollok fish finder biex inti tkun tista' tfittex dawk id-drops li inti taħseb li hemm il-ħut. Mela, wasalna biex inwaddbu ċomba ta' kilo, kif qegħdin naraw dina ikkolorita, ġifieri di għandha coating tal-plastik biex ovvjament tiglowja hemm isfel ukoll. Jiena sannart kemm gambli, kif ukoll rajtuni nqatta xi kavall u anka xi klamar żgħir. Xi ħaġa oħra importanti li nistgħu niddiskutu fuqha issa hija id-dawl. F'din is-sajda importanti ħafna li nagħmlu ftit dawl għaliex id-dawl hemm isfel sejjejn li inti l-liska tkun tidher u anka li tattira dak il-ħut, jiġifieri dik id-daqsxejn flash kontinwament żgur setgħin biex aħna forsi naqbdu dik il-ħuta li qegħdin nistennew. Tajjeb li wieħed iżhom daqsxejn b'subajħ meta ikun niżel b'ħafna qawwa il-braid. U mbagħad meta jibda jinżel ftit mhux ħażin jissetilli għaliex iċ-ċomba tibda ovvjament tiħfif allura ma jibdix ikollok daqshekk dak il-load fuq il-braid. Issa aħna ma fadlilna xi ħlif naslu nistennew u naraw noħdux dik il-messa. Jekk forsi nsegwu ftit il-qasba taraw daqsxejn id-daqqiet fuq il-qasba wkoll kemm huma viżibbli. Jiġifieri tilgħin bil-mod iżda fim minnhom tagħti dik l-iskoċjatura fil-fatt kif rajna hekk eżatt importanti li ukoll niżnu l-ħut li jkollna. Ġifieri jekk aħna naraw li jkollna ħuta sabiħa, allura l-speed control li għandu r-rukkell għax ir-rukkell għandu speed control ma nagħmluhx full. Ħalli aħna ma nċartux dik il-ħuta li nkunu qegħdin intellaw. Issa nistennew għaliex ovvjament qegħdin nistgħu bejn 350 u 400 metru, jiġifieri nistgħu napprezzaw li hemm ftit font fil-fatt tieħu bejn 5 minuti u 6 minuti biex inti jitla sal wiċċ. Nistennew u nisperaw li l-ħuta tibqa' maqbuda mas-sunnara. Jidher li Mike qabad. Raw daqsxejn dak huwa l-bażut li tkellimna fuq. Jien għadtilkom li llum iwgħidkom li naraw kif ikun il-bażut u fil-fatt. Għadda ftit jien mhux ħażin u għajna nfittxu postijiet differenti għaliex bħala ġurnata hija ġurnata ta' ftit kurrent iżda rġajna niżżinna f'din il-lokazzjoni u mal-ewwel Mike fil-fatt issa nippruvaw insegwu l-qasba ta' Mike. Mike ħadd ġiex daqqiet tajmin u anke jiena fil-fatt u għalhekk ħa naraw daqsxejn jekk hux se jkollna jerġa' xi riżultat ta' ħut. Tajjeb li wieħed jispjega ftit li huwa importanti li narfu daqsxejn il-kurrent meta mmorru din is-sajda, narfu ftit il-kurrent biex bekk inkunu nippruvaw kemm jista' jkun li nbegħdu l-qasab minn maxuxin biex ma naqdux. Fil-fatt jidher li Mike għandu xi ħuta sabiħa wkoll. Ara daqsxejn xi ġmiel! Lovely! Lovely! Ara daqsxejn xi ġmiel!
Ara l-bazut, yes! Lovely! Ara u daqxej xiġmil, ġiġ bazutit vera men zbiħ. Proset, Mike, well done, ne? Da' sabiħ immen sekku nistaw najdilkom li bħala ħuta. Ija vera ħemen tħuta sabiħa u tajjeb li najdu li jħuta tajba ħafna l-likel. Ekka bażut oħra sabiħa. Unkomplu s-sajda. Fil-fatt li se nagħmel, issa se nitla' nerġa' lura l-post fejn konna u nippruvaw nerġa' u nistadu fl-istess post. Tlaqna. Niżlin waħda mill-aktar affarijiet importanti huwa li meta naslu fil-qiegħ mal-ewwel inħossu l-qasba f'idejna għaliex ħafna drabi meta ikun hemm it-tixbita taċ-ċomba dik tattira l-ħut. Allura rridu nkunu preparati ferm li jekk aħna wasanna mal-qiegħ ikonna l-qasba lesta f'idejna biex kif inħossu dik it-tixbita nistennew ftit għaliex ħafna drabi il-ħut kif wieħed jaf huwa kurjus ħafna. U dak ikun il-moment opportun li nieħdu xi messa. Hawnhekk fuq ir-rukkell hawn switch li huwa auto u dan l-switch jippermetti li inti kif tafas jibda jtella mal-ewwel. Għaliex tajjeb li ninnuq li wieħed jkun jaf li hemm isfel għandna 400 metru, allura xi minn daqqiet ma tkunx biżejjed itlek kima tagħna ta' jdejna. Allura peress li aħna meta nlekbu għandna 400 metru jista' jkun li d-daqqa ma tasalx. Allura nużaw. Fil-fatt araw il-qasba, fil-fatt idher Charlie. Kelli messa sabiħa, ħanipruħan iċ-ċansja forsi intella uħuta oħra. U kif rajna eżatt jiġifieri din l-auto tiswiċċja meta tuħu l-messa u mbagħad tkun tista' tħallija u teqleb biex itella waħdu r-rukkell. Din naraw qisha paġella, iżda ovvjament għandha l-għajnejn huma kbar ħafna u din ir-raġuni tal-għajnejn kbar ħafna għaliex tinsewx li dina qiegħda fil-fond ħafna allura il-ħut tal-fond dejjem ikollu għajn kbira u għandha din id-daqqa sew dawnhekk biex turi li hija bażuta. U fil-fatt anke jiena jidher li għandi ħuta sabiħa wkoll u hemm huma araw daqsxejn xi ġmiel ta' sajż ukoll. Bħalissa qed imiss fuq il-klamar u fil-gambli, ġifieri għalhekk huwa importanti li wieħed ikollu din it-taħlita tal-iska biex ikun jista' il-ħut ħanajtek ġieli jmiss fuq pereżempju xi ħaġa u importanti li inti tuħu dik it-triq twila. Għal din is-sajda huwa importanti li inti ikollok il-liska adattata għal din is-sajda. Ma stanna nistgħu ngħidu s'issa li verament qegħdin nieħdu pjaċir u intom persważ id-dar qegħdin tieħdu pjaċir tesperjenzaw din is-sajda magħna, is-sajda ta' deep bottom fishing. Ħankompli nistatta.
Wasanna għal-rok noħra ma' Marko, fil-fat issa mux Marko Taljan, imma Marko li sej kellimna bil-Malti, għadna l-ġimgħa l-oħra aħna għalinna waħdu li isma' il-programm li jmiss inkellimkom bil-Malti. Marko, kif aħna tajjeb? Tajjeb, tajjeb. U nista' ngħidilkom li Marko jista' jitkellemkom duħafna. Iżda mbagħad meta tiġi daqsxejn il-lenti tal-kamera jiġi taf titruħu. M'għandekx għal fejn tinkwieta, Marko. Illum għandna verament ħuta sabiħa, llum se nitkellmu fuq din il-ħuta li qegħdin naraw hawnhekk. U mbagħad importanti ħafna meta wieħed imur biex jixtri l-ħut, importanti x'għandu joqgħod attent, x'ipprepara u meta jmur id-dar, Marko, kif għandu x'għandu jagħmel, kif għandu jwaddabhom. Imma l-ewwel minn fejn se nitilqu, minn fejn meta jmur u x'tara dan il-ħut. Kum inti taraw, hawnhekk għandna borża. Sewwa hemmhekk imla mill-ossiġen. Mimlija bl-ossiġen. Għaxix l-ossiġen, Joseph. Iġ vidiħ mux bl-ilma biex. Le, mux ilma. Għandu għan parti ilma, ekkita parti ossiġen, Joseph. Għalix l-ossiġen? L-ossiġen għafna importanti, Joseph. Għabba stress tal-ħut. Speċjalment, per eżempju. Fit-temperatura tal-ħut. Temperatura kollox, Joseph. Anke il-problema, inti dakal il-ħut ġo borza, huma stressja għafna. L-ossiġen tija, minn dol-arja pura, l-ħut għandu bżonn. Importanti, mux ossiġen u arja. Ossiġenu puru. Ġifieri inti da mhux għax tfajtilha l-arja. Mhux arja normali. Mhux arja. Ossiġenu puru. Ossiġenu puru. U da sejjejn li meta inti tmur id-dar ma tispiċċax il-ħuta. Le m'għandux l-isfel. M'għandux tasema ġa. Importanti biex in-nissi persuni jixtru l-ħut, dejjem żommu ġo karozza u pure ġo l-borza dejjem dritta, Joseph. Importantissimo. Mhux iċċalaw naraw kif inhu l-ħut l-emmula. Allora jishtu li l-ħut, mbatti stress, mbatti vaj mur id-dar, taraw nofsa meta, mux bil-forz. Essa important, Joseph, meta jishtu l-ħut, mur il-tipoġi minn daw, per esempio, minn daw ġala akwarju. Essa jdem l-demonstrazzjoni, Joseph, kif xtamel? Kif xtamel, orra, jtax importanti ħafna, xikunem minn għalli għalli isma, għalli jispiega għanna, maċina ġili naqbad neqleb kollo, xie uniprofa, naqbada bil-kop, ġiviri, illum Marko, bil-Malti, U qed jispjegarna vera tajjeb x'għandna nagħmlu meta ikonna l-ħut. Inkomplu Marko. Infetaw l-akwarju, infetaw l-borza. Dawwaru nara borza. Forma ta' mushroom. Għalija flotja. E se è possibile, Joseph, l'ajar, dejjem nix fid-daw. Importanti, għalhessa ma nafx tax-xani. Abbente tara kif jagħmel lejna. Ma l-ajar. Importanti ħafna, ġifieri meta huma taraw id-dawla wieħed tixtordi. Per eżempju jiġi minn barra, forsi jagħmel erba' sigħat ġo karozza, għall-improvviżu taraw minn dawl li tbiex tordi. Jiġifieri meta se ilbu l-ħut l-aħjar li nkunu x'fidlaw. Proċedaw. Mbagħad tipoġġi borsa ġo fiha. Nġibu tazza sempliċi, nadifa importanti. Nġibu nara ilma, nofx tazza per eżempju, e dallu ġo fiha. U qed ħallat l-ilma tiegħek. L-ilma tiegħek mal-ilma tiegħek. Perché l-ambjent mill-ilma tiegħek, Joseph, differenti mill-ilma tal-ilma dovut. Ma mhux perché għandu velenu, Joseph, id-differenza. Minn da għandu kimiki sustanzi, pH differenti, valur differenti. Mill-akwarju tiegħek. Allora enti inżejmu dejjem l-ilma, kull 5 minuti dejjem inżejdu nofs tazza, Joseph. Kull 5 għall-erba' darbit. Għaxix, perché huma bil-mod kull darba inti inżejdu l-ilma, l-ħut jimpjantaw, jagħmel l-antikorpi. Huma jippreparaw fejn imur. Allora jaf qabel bil-mod fejn imur. Allora jippreparaw. Mhux jagħmel l-istress mill-ewwel. Mhux naħsdu. PH6 a PH8 mill-ewwel, kollox bil-mod, allora huma jippreparaw. Kull 5 minuti. Dejjem inżejdu nofs tazza għall-erba' darbit. Jgħaddi 20 minuti. Jgħaddu 20 minuti. Jiena nista' ngħid li din hija verament informazzjoni interessanti. Proset, Marko. Issa nġibu kop. Importanti, Joseph, il-kop dejjem nadif. Importanti iddalu l-kop ġo l-borda. Qablet il-ħut bil-mod wara minn dol 20 minuti għamilt. Jorġ il-ħut bil-mod. U baqgħet normali. Importanti, mhux dalu l-ilma tiegħek tal-borda ġew l-akwarju tiegħek. Ġost, għaxi, għaliex.
perché se forse fanno strada del hut, Joseph andò mar da mentre all'acquario, ma ci trovano il matiac. Ente matarash il mar da giorno, ma Joseph. Allora ente dei malaiare e vetau, mentre i problemi. Possibile andò vaispot, fungus, collos. Allora aiare e vetau il lume, Joseph. Ecco, allora metà da clil man bat, nabdu inne khoh. Ecco, onesta, unaido. Nella l'acquario. Li verament il-ħut kollu li kenna f'dan il-container fil-borża baqa komdu u kollu baqa ħaj. Aħna wasarna biex nalqu din ir-rokna għal ġimgħa oħra li wedna qablinna Marko kellimna bil-Malti proset. Thank you. Ma fadlinna xejn nżidu narawkom il-ġimgħa dieħla b'aktar informazzjoni teknika mant il-persuna l-iktar professjonali ħanajtek. Fuq il-ħut Marko, grazzi ħafna. Fil-fatt badna terz, xud differenti dinija l-skorfantajnu jekk ikun dan is-size, jekk forsi segwuni ftit bħal da s-size nistgħu narmu ħlura l-baħar. Nistgħu forsi jekk ir-reġija segwi daqsxejn il-qasba tidher ċarli araw daqsxejn jiena nista' ngħid li dinija l-parti verament emozjonanti li inti kollok din il-qasba hekk titgħawweġ dan il-mod. U qed tikkonfermalek li hemm ħuta. Ġifieri dan huwa l-istennija ħanajtek issa xi tkun qbad. Fil-fatt importanti ħafna li nixtieq ngħidilkom li meta nibdew tilgħin nibdew innaqsu ftit ftit l-ispid għaliex importanti ħafna li ma nċartux u fil-fatt nistgħu naraw bil-mod jekk forsi r-reġija tista' turina daqsxejn jidher li mill-qiegħ. Għanna bażuta sabiħa ġejja raw daqsxejn nispera li r-reġija tiġiba. Oppu l-Morelli! Tlifnija. Kif stajna naraw dan huwa s-sajt, ġifieri l-ikbar waħda xi minn daqqiet forsi ħanajtek meta tmur id-dar tgħidilhom tlift l-isbaħ waħda u ma tantx jemnuk. Iżda verament hija wieħed għandu jaċċetta li il-ħuta sabiħa ħafna drabi tkun il-ħuta li inti titlef u kif rajna illum waħda mill-isbaħ bażutit li tellajna li kienet sabiħa ferm kellna nitilfuha. Jien se nbiddel montatura se nerġgħu nitfgħu tefa hawnhekk jidher li dan il-post qiegħed jipprometti konna raw daqsxejn forsi nerġgħu naqdu waħda l-istess sajz. Mela fil-fatt daħħalna din id-dawl. L-ewwel kellimtkom fuq id-dawl tal-1000 tower. Fil-fatt ara jiena subajja hekk xarrabt subajja u nistgħu naraw ċar kristalli qiegħda tigglowja fl-aħmar. Dak għaliex għaw dawn iż-żewġ conductors meta jmissu ma' xulxin ovvjament ikollna d-dawl. Jien qabbadt il-montatura l-ġdida ħa naraw forsi tippremjana. Terġa' il-bażuta li tlifna. Mela, wasal il-mument li nifqgħu ftit u nieħdu daqsxejn biċċa ħobs iżda qabel ma nieħdu biċċa ħobs nixtieq li nlaqgħakom daqsxejn ma' Mike. Alright, Mike, kollox sew. Mike huwa ħabib antik tiegħi, nista' ngħid li għamilna diversi sajdiet flimkien u nistgħu ngħidu li din is-sajda waħda minnhom kif ukoll sajdiet alla lungi. Iżda perswas li ħanajtek waħda mill-iktar sajdiet li jieħu pjaċir jagħmel Mike hija la lungi. Żmien la lungi. Mike, minn dejjem inti ġifieri niftakrek way back ġifieri meta ġejt mill-Kanada. Kanada? California. California. Li kien jista' temmek ukoll Mike.
Meta ġija unek ħanajtek kien beda diġa is-sajda tal-trolling. Trolling huwa wieħed mis-sajdiet favoriti tiegħu. Iżda naħseb minn mindu provaj din is-sajda tal-deep bottom hekk. X'inhu what's your experience, Mike? X'inhu l-esperjenza? Naħseb iktar saret waħda mill-favoriti tiegħi illum il-ġurnata, għax hija iktar relaxing. Tista' kważi tmur sena kollha, m'għandekx staġun partikolari. U biex tippreparar li għandek bżonn affarijiet. Bħala l-lixka jsib gambli jsib mas-sena kollha, flamari, etc. U pjuttost huwa ter relaxing minn sajdiet oħra. Proċet, u aħna fil-fatt illum urejna li t-telespettaturi tagħna għatfadlinna x'nistgħu tlifna. Tlifna minn sabiħa. Sabiħa ma nistgħu ngħidu li wassanna il-pjaċir ta' deep bottom għaliex il-baħar ippermetta uħut diġa tellajna ftit mhux ħażin. Id-daqsijiet tal-ħut ivarja, hemm nistgħu ngħidu ħut sabiħ ukoll li wieħed jista' jaqbad, jiġifieri nisperaw għadna għatfadlinna l-ħin li nagħmlu din is-sajda. Mike xi ħaġa sabiħa tiegħu ukoll li ħafna mill-armar tiegħu hekk jagħmirah ħafna x'jarma kollox xuf il-fatt l-armar tas-circle hooks li ħan itfa jiena se tkun armata minn Mike ukoll. Mike, nispera li konna ċans li morru sajda l-longi u konu nistgħu waslu lit-telespettaturi tagħna sajda flimkien trolling staħsir. Iva, l-istaġun tal-waqt magħna, infatti jien ġa preparat u nisperaw li dis-sena tkun aħjar mis-sena l-oħra. Proset, aħna se nħuħdu biċċa ħobs, narawkom iktar ta' ħanbidlu l-post. Avveniment li żgur pajjiżna qatt ma rat bħalu. Avveniment verament interessanti li jista' jagħti ġieħ il-pajjiżna. Iva, avveniment dedikat għal Putinu. Fil-fatt ħdejja għandi lil Ċali. Ċal, insellimlek. U Ċali, se jgħidilna ftit dal-avveniment spettakolari li se jkollna f'Settembru fiex se jkonsisti. Ċal. Mela, l-ewwel nett insellem is-semmija tiegħek ta' Mr. Fisherman, sellem lilkom, grazzi tal-istedina tagħkom. Mela, l-avveniment ħajkun sajda ġew Marsa Skala fit-19 ikun il-ħadd 19 ta' Settembru li ħadkun minn nofsinhar sal-erba'. Minn nofsinhar sal-erba' rridu nimlew 700 sajjiet mal-kosta kollha ta' Marsa Skala sabiex impoġġu lil Putinu fuq il-lista tal-World Record Holders, ġifieri fuq il-lista tal-Guinness Book. U wieħed biex jagħmel dan ċal? Mela, biex jinkiteb biex jirreġistra aħna qed ngħidu jrid jirreġistra qabel dik il-ġurnata, x'ovvjament l-ismijiet irridu nagħtuhom l-organizzaturi tal-World Record Holders tal-Guinness. Dana billi jew japplika l-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala, jew inkella iċempel fuq in-numru 794-794-4, ġifieri 794-4 għal darbtejn, jew il-Kunsill Lokali ta' Marsa Skala sabiex jirreġistraw. Aħna qed nitolbu gruppi ta' seba'. Dana ħajkun hemm mit tim ta' seba' parteċipanti kull wieħed. Full post ta' xogħol, kumpaniji, ħbieb, jiffurmaw grupp ta' seba', jirrappreżentaw il-kumpanija tagħhom, full post ta' xogħol tagħhom u jiġu jieħdu pjaċir u jagħtu pjaċir il-Putinu għaliex nikbuh fuq il-Guinness Book of Records. Però jekk ma jkunux tim ta' seba', aħna niffurmawhom it-tim bejnit sħabhom l-oħrajn ġifieri. Proset, il-prezz tal-entratura? Aħna mhux il-prezz, Josef. Aħna qed nagħtu donazzjoni ta' 5 donazzjoni ta' 5 euros. Ħaġa żgħira, nagħtu donazzjoni ta' 5 euros biex imorru għal Putinu Cares l-affarijiet li għandhom bżonn ovvjament li qed jixtru flezz ġewwa l-Ingilterra. Ekku, u nistgħu ngħidu li dan l-avveniment huwa verament interessanti u perswas intom ħafna sajjieda dilettanti.
intom li dejjem issegwu Mr. Fisherman u dan id-delizzju jgħid jikber żgur li għandkom opportunità li b'dak il-ftit delizzju nistgħu nferħu lil ħadd ieħor. Nistgħu ngħidu anke dawk il minn qatt forsi ma qabad qasba f'idejh ġi organizzat ukoll li mill-ħwienet ewlenin tas-sajt nistgħu wieħed imur jixtri pakkett bi prezz speċjali. Għaliex aħna nistgħu ngħidu li qasba daqsxejn alf, daqsxejn ta' barrada, wieħed jista' jipparteċipa għal din l-event. Din l-event li nistgħu ngħidu anke l-isem ta' min ipparteċipa ċal. Ikollu ċertifikat. Eżatt, dak ħajkollhom ċertifikat kull wieħed bil-logo tal-Guinness, apparti jekk dik il-5 euros li ħajatu Josef tinsiex, daw ħerġa' jġibuha lura għax ħatuhilhom voucher intkom sabiex min jerġa' jiġi jixtri l-affarijiet mill-ħwienet tagħkom u ħwienet aziendi oħra fejn ibgħu affarijiet tas-sajd, daw ħajerġa' jtuhilhom lura. Ġifieri ħajħallsu ilhom prattikament il-ħwienet minn fejn ibgħu affarijiet tas-sajd. Sewwa, ċal, nerġgħu ngħidu d-data. Mela 19 ta' Settembru jkun il-ħadd, però importanti li jridu jirreġistraw qabel, mhux jiġu hemmhekk f'dik il-ġurnata, għax inkella jqajmunna kaos sħiħ u hemmhekk irdu nżommu il-ħin eżatt, ħajkun hemm l-ogħla awtoritajiet ta' Malta preżenti, ħajiftaħa l-ogħla awtorità ta' Malta li huwa il-President ta' Malta u allura ma nistgħux niżvijaw mill-ħin. Jekk huwa f'nofsinhar ħatibda f'nofsinhar u il-ħin eżatt irid jibda. Ekku mela, intom li dilettanti tas-sajt, anke intom il-ġenituri, għajdu tfal tagħkom il-hemm xi età partikolari. Mit-tnax il-sena l fuq, Josef. Mit-tnax il-sena l fuq. Ejja, ħalli niksru rekord, naqbżu 700 sajiet għal Puttinu. Narako. Mela, waħda mill-affarijiet interessanti ta' din is-sajda wkoll li forsi wieħed jaħseb li jista' jitlef il-pjaċir tal-ħanajtek tas-sajda tal-mess. Iżda kif innotajtu is-sabiħ ta' dawn ir-reels f'dan iċ-ċokon huwa li inti tista' żomm il-qasba x'il-qasba xorta ħafifa ħafna u id-daqqiet tal-ħuta inti tista' tħossom bħalma qiegħed kieku għall-paġel jew għas-serran viċin l-art f'20 metru. Il-vantaġġ tal-braid li tiku koll f'din is-sajda huwa li il-messaġġ tal-messa peress li ma jistreċjax tkun tasal malajr għall-qasba. Ġifieri jekk inti ħadd messa anke żgħira f'400 metru, forsi din wieħed irid jesperjenza qabel ma jemmina, nista' ngħidilkom li tħoss id-daqqiet bħalli kieku qiegħed f'20 metru. Allura kif spjegajt, iva xorta mill-pjaċir tas-sajda minkejja li huwa electric reel għaliex inti qed tuża il-mutur ħanajtek meta tella li x'għandek 300 jew 400 metru. Il-bqija nistgħu ngħidu li hija sajda normali kieku qiegħed wieħed jistat mal-kosta. Jiġifieri dawnna nistgħu ngħidu li fi żmien b'5 snin, 7 snin ilu kienu reels kbar li inti tpoġġi qasba ħoxna u bażikament ma jkollok xejn f'idek. Iżda t-teknoloġija llum dak huwa s-sabiħ tat-teknoloġija għaliex ittik iċ-ċans li t-esperjenza u tuħu pjaċir sajdiet differenti b'teknika differenti. Aħna se nibqgħu nistadu ftit ieħor wasalna fl-eluq ta' programm ieħor interessanti. Għad-deep fishing nistgħu ngħidu li badna kemm okjoni sbiħ għaliex bit-Taljani jgħidulhom okjoni bażut u kif ukoll skorfontajnu tlifna xi ħuta tal-emmolaw sabiħa. Iżda nistgħu ngħidu li għamilna sajda interessanti, wassannilkom sajda li intom tistgħu il-ġimgħa d-dieħla ta' wara tmorru għaliha. Nirringrazzjakom fi sem Mike, thank you very much. Għadna pjaċir
nisperaw li nerġaw niltaw għal sajd oħra alla lungija u barra. Jiena ma fadalli xejn xi ngħidilkom, grazzi ħafna, narakom il-ġimgħa d-dieħla.